Fl-aħħar sentejn jekk mart leġġimat skola b'kollox. Klim Caroline Kassar, tifel bl-ADHD, li b'qalb muġuha tkellmet ma' Net News dwar kif bina qed isib ruħu iżolat mis-soċjetà minħabba li mhix preparata sew għal tfal li jispiċċaw vittmi minħabba din il-kundizzjoni. It-tifel li llum għandu 12 sena ilu dawn l-aħħar sentejn ma jattendi skola regolari u għammu tinsab inkwetata ferm kif għal dan l-aħħar xhur qed titħalla qarriħa f'din is-sitwazzjoni. Ili ħallew naqdef waħdi u għaddi naqdef waħdi sal-lum. Issa speċi waslet sena skolastika oħra li jien ġim oħra tibda l-iskola u jien u t-tifel tiegħi għodna laqqas nofok jekk nix deħli l-iskola lura. Fl-ewwel snin tal-iskola primarja t-tifel kien jattendi regolarment u dejjem kellu s-sapport ta' LSC, iżda fis-6 sena bdew l-intoppi. Intoppi li waslu biex it-tifel baqa' ma marx skola regolari għal sentejn u issa l-om qed tibża li anke din is-sena bina jispiċċa ma jmurx skola. Jien kemm sandum nistenna? Ma stennejx biżejjed sentej. Għandi bżonn nistenna s-sena oħra biex it-tifel jidħol l-iskola. Fomtu tila. Caroline qaltilna li t-tifel huwa monitorjat regolarment minn tabib u jieħu l-mediċina l-kundizzjoni tiegħu. Iżda bħal tfal oħra li għandhom din il-kundizzjoni, it-tifel jeħtieġlu wkoll sapport adegwat li jippreparah anke għal ħajja barra mill-iskola. Staqsina lil Caroline x'beħsiba tagħmel issa li l-iskola fadlilha biss ftit jiem biss biex tibda. Fi-25 ta' dan ix-xahar, fit-8:09 sa nkun quddiem il-gate tal-Kulleġġ Santa Teresa u sorry kelli ngħid, però jridu ma jridx il-prinċipal u l-kumplament tal-iskola se jkollhom iżommuh fejn hu suppost joqgħod. L-istorja ta' dan it-tifel ta' 12 sena mhijiex waħda unika kif pajjiżna hawn qatt ta' tfal ta' kull età li qed jispiċċaw mitfu għal barra minn dawk l-istituzzjonijiet li suppost jilqawhom jew saħansitra f'istituzzjonijiet li mhux adattati għalihom, bħal pereżempju fl-Isptar Monte Carmeli. Dan hu riżultat dirett tan-nuqqas ta' impenn u investiment mill-Gvern f'kull qasam tal-edukazzjoni, inkluż is-settur tal-inklużjoni.